L-għażla tal-Air Malta li terġa' tiftaħ ir-rotta għal Frankfurt intlaqet pożittivament minn bosta fosthom l-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti. Il-President tal-MHRA Tony Zara li għandu esperjenza twila fis-settur turistiku saħaq dwar il-bżonn tal-linja nazzjonali tal-ajru u kif din ta' Frankfurt kienet bidla li xtaqu jaraw. It-tibdila fir-rotta kienet dak li konna qed ngħidu aħna għal ħafna żmien illi inti mhux tnaqqas trid imma iżżid ir-rotot u jidher illi se narġgħu nibdew fir-rotta tajba illi inżidu ir-rotot. Zara nnota li tul is-snin il-mod ta' kif inħarsu lejn il-linja nazzjonali tal-ajru ma kienx eżatt dak li kienet teħtieġ, issa però jidher li jinbidla l-pożittiv. Kellna wisq dak illi l-Ingliżi jgħidulu doom and gloom fuq il-kumpanija tal-Air Malta. U tajjeb illi qed nisimgħu issa ħafna affarijiet illi mhumiex doom and gloom, anzi illi jagħtuna kuraġġ illi l-kumpanija qed taqbad direzzjoni differenti milli kellha qabel. Għaldaqstant l-MHRA tħares il-qudiem li tara li l-linja nazzjonali tal-ajru tkompli tagħmel passi importanti fil-ġejjien qrib, dan partikolarment għaliex pajjiżna jiddependi mill-konnettività li toffri l-Air Malta. Silti oħra mill-intervista ma' Tony Zara u kummenti tal-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi se jkunu qed jidhru fil-programm Nistaqsu il-ħamis fil-għaxija wara l-aħbarijiet tas-7:30 fejn flimkien maċ-Chairman tal-Air Malta, Dr. Charles Manjon, se jkun diskuss propju d-destin tal-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru.